Joseph Muscat jista' jaħtaf lil Partit Laburista kif fil-fatt tagħmel, iżda mhux ser nexxielu jaħtaf lil pajjiżna kif jixtieq għaliex qudiemu se jsib lil Forza Nazzjonali tiddefendi lil Malta u Għawdex. Stqar dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil mill-qoħ f'Ħażebbuġ minn folla kbira u entużjasta waqt laqgħa oħra minn sensiela ta' diskussjonijiet taħt it-tinda. Lill-Partit Laburista tistgħu taħtfuh kemm tridu. Imma l-pajjiżna maħniex ser inħallukom taħtfuh. U jekk intkom tridu taħtfu l-pajjiżna, se ssibu lilna għal-pajjiżna, se ssibu lilna. Inqumu, nifqu u nitkellmu u niġġieldu għal-pajjiżna. Simon Busuttil qal li hu daħal fil-politika biex inadda fit-tajn u l-ħmieġ li kienet teżisti fil-politika Maltija u għalhekk illum il-ġurnata qed jaħdem favur pajjiż maqut favur Malta. U l-nies li qegħdin jiġġieldu ngħidulhom iqfu tibqgħux tiżiraw din il-firda, ejja ninġibu bejnietna għaliex aħna l-koll aħwa Maltin, ejja natfu il-politika, ejja niżiraw l-għaqda u mhux aktar il-firda. Esprima s-sodisfazzjoni li llum il-Partit Nazzjonalista qed jaħsad il-frott wara li nibtet iż-żerrija u flimkien bħala Forza Nazzjonali kulħadd, inkluż il-Laburisti ġenwini, ingħaqdu qed jaħdmu għal ġid ta' Malta u Għawdex u kontra l-korruzzjoni. Jafu illi bina ser itellaw gvern illi jekk ma jagħmel xejn se jagħmel ħaġa waħda żgur. Ser inaddaf is-sistema politika f'pajjiżna darba għal dejjem biex ma jerġa' jkun hawn qatt iktar l-ebda Joseph Muscat, l-ebda Keith Schembri, l-ebda Konrad Mizzi illi jitilgħu huma u jħammġu il-politika mill-ġdid. Iżda mhux biss, wara li biddel il-Partit Nazzjonalista f'Partit tan-Nies, Simon Busuttil issa qed iressaq proposti biex anke pajjiżna jkun wieħed għan-nies mhux biss għall-klikka żgħira u dan fid-dawn ta' sensiela ta' proposti ta' tnaqqis ta' taxxi li ppreżenta iktar kmieni matul l-istess ġurnata. Iżda anke għat-tnaqqis ta' taxxi, Joseph Muscat sab biss ċans għal kritika frott il-paniku illi għaddej minnu. Għal Joseph Muscat li taqbad l-Australia Hall u li tagħtih il-Partit Laburista dik mhijiex diskriminazzjoni, li taqbad 4 miljuni u tagħtihom lil Cafe Premier dik mhijiex diskriminazzjoni, li taqbad 4 miljuni u tagħtihom lil Gaffarena dik mhijiex diskriminazzjoni, li tħalli l-Konrad Mizzi u l-Keith Schembri b'kumpanija segreta fil-Panama dik mhijiex diskriminazzjoni. Simon Busuttil qal li fid-dawn ta' dan l-unika arma li fadallu Joseph Muscat ili jgħawweġ il-verità u jikdeb. Iżda qal in-nies mhumiex injoranti u qed jindunaw li qed jipprova jinqeda bihom. U nies qed jindunaw li int qed tipprova titmejjel bihom u m'għadekx titmejjel bihom għaliex in-nies qed jindunaw illi int qiegħed tikdeb. U m'għadhomx jiblawha mhux talli hekk talli n-nies huma ifferoċjati li int qed tinsulta l-intelligenza tagħhom, ifferoċjati ma jistgħux jaċċettaw illi jkun hemm Prim Ministru jinsultom u jipprova jitrattom ta' imbeċilli b'dan il-mod li qiegħed jagħmel Joseph Muscat. Jien ser niġġieled bil-verità u jiena naf illi bil-verità jien sejjer nirbaħ. Għaliex il-verità m'hawnx aqwa minna, il-verità tirbaħ, l-onestà tirbaħ, is-sewwa jirbaħ, għax is-sewwa jirbaħ żgur.